nilqawkom il-lejla għal service għal kelma diretta minn ġewwa il-binja, ovvjament għax il-Knisja, il-binja mhix il-Knisja, imma il-binja ta' River of Love. U nħeġġukom biex intom tkunu magħna, taqbdu l-Bibja f'idejkom, għax il-lejla ħanduru daqsxejn il-kelma mhux ħażin. Nixtieq insellem il dawk kollha li forsi din fi djar tagħkom morda, dawk li forsi tisseguna wkoll mill-isptarijiet, insellmulkom u jalla l-mulej jinfet il-qalb ta' kull wieħed waħda minnkom li tisseguna. U ssibu l-fejqan, u ssibu t-tama u l-kuraġġ. Il-mulej dejjem għandu kelma ta' tama u ta' kuraġġ għalina. F'kwalinkwa ċirkostanza, f'kwalinkwa żmien, il-mulej ma jieqaf qatt jimxi bl-imħabba u l-kompassjoni lejn dawk li jsejħu l-isem qaddis tiegħu. Halleluja! Jekk intom qegħdin bil-wifqa, poġġu bil-qeda. Halleluja! Jinixxi insellem il-komunità u l-familja kollha ta' River of Love minn ġewwa d-djar tagħkom. Jiena nemmen f'isem il-Mulej Sidna Ġesu Kristu li m'għandhomux ma nerġgħu nintaqgħu fil-btieħi tal-Mulej, fil-ġemma tal-Mulej, hawnhekk fid-dar ta' River of Love. U jalla jkun da żmien li ma jkunx żmien moħħli, imma jkun żmien li l-kol kemm intom flimkien aħwa u kol miegħi ovvjament għax jien bħalkom jkun ta' żmien li fnersqu iktar lejn il-Mulej, mhux nitbedu mill-Mulej. Ikun żmien li nfittxu iktar intimità mal-Mulej. U jkun żmien li verament nagħmlu riflessjonijiet ġenwina minn qalbna u naraw fejn hija il-relazzjoni tagħna mal-Mulej. U x'inhu dan iż-żmien nafu li il-Mulej juża kollox u jdawwar kollox għal ġid tagħna u għal glorja tiegħu. U m'għandniex għalfejn nibżgħu. Il-biża' m'għandha qatt tkun xi ħaġa normali għal bniedem tal-Mulej. L-unika biża' li jiena u inti għandna nimxu fiha hija dik li tissejjaħ il-biża' tal-Mulej, li żomm stima għolja lejn il-Mulej. U jekk inti għandek vera stima ġenwina lejn Alla, nassigurak li qatt ma jkun hemm ċellola ta' biża' lejn l-għadu jew lejn il-bniedem. Jew dak li l-għadu jipprova jagħmel. Halleluja, grazzi Ġesu. Għadaw kollha li intom parti minn din il-familja River of Love u daw kollha tissegwu. Jekk intkom għandkom il-pjaċir u tixtiequ tibgħatu s-sapport tagħkom, ovvjament l-ispejjeż baqgħu għaddejjin, ix-xogħol tal-missjoni baqa' għaddej ġewwa l-Uganda, ġewwa l-Kenja. Anzi, ngħidilkom li anka estendejna issa ukoll iktar xogħol fil-Pakistan issa u anka ġewwa Svizzera. Il-Ministeru ta' Nations for Christ Ministries International qed ikompli jikber u xejn ma ħajwaqqafna. Xejn minn dak li huwa tal-art ma ħajwaqqafna. Xejn, l-għadu mhux ħajwaqqafna. U dak kull l-għadu jagħmel il-Mulej dawru għal ġid tagħna u għal glorja tiegħu. Halleluja. Ma dak kollha intom tixtiequ tibgħatu id-deċma tagħkom, l-offerti tagħkom jew tissapportjaw b'xi mod finanzjarment, tistgħu jew tidħlu fuq il-website tagħna riveroflovemalta.org u tikklikkjaw fejn hemm miktub donate u intom tagħmlu d-donation tagħkom sew via permezz tal-bank transfer, permezz ta' internet banking, jew nkella depositu, jew nkella check tibgħatu check ukoll, jew nkella wkoll tistgħu tibgħatu illum il-ġurnata aw il-kumdità ta' Revolut. Il-numru li qed taraw fuq l-internet huwa 99239 huwa il-numru ċellulari tal-komunità u intom tistgħu tibgħatu d-deċmi tagħkom l-offerti tagħkom. Nirringrazzjakom u l-Mulej jimmultiplika kull ġerrija li intom tiżraw b'ubbidjenza u mħabba għax aħna rridu f'kwalinkwa żmien u f'kull staġun nibqgħu fidili. F'kollox dejjem bl-grazzja tal-Mulej. Halleluja. Illum ħammorru ħeġġitkom biex intom tiftħu l-Bibja miegħi fil-Ktieb tal-Apokalissi kapitlu 13. U kol ħanaqra miktib tal-Apokalissi kapitlu 1. Illum ħanitkellmu ta' spiss
aħwa isaqsuni, Pastor, meta ħad titkellem fuq il-marka tal-bestja, the mark of the beast, ħafna isbuha bħala numru 666. U veru, l-iskrittura sejjaħlu il-numru tal-bestja. U ħanaraw illum passaġġi, waħda mill-affarijiet li nixtieq ngħid hija li m'għandniex għalfejn nibżgħu kwalinkwa żmien li aħna ngħixu, m'għandniex għalfejn nibżgħu jekk aħna verament tal-mulej. Diġà għedtilkom u nerġa' nirrepeti li nnifsi, il-biża' mhijiex parti mill-wirt tagħna fuq din id-dinja. Aħna msejħin għal-fidi, aħna msejħin biex nimxu b'relazzjoni mal-mulej, u fil-ktib ta' Daniel kapitlu 11 vers 34 tajt that bl-Ingliż tgħidlek that my people will do exploits and take action. Li l-poplu tiegħi ma jibżax imma jieħu azzjoni u jagħmlu aġubijiet kbar. Halleluja. U aħna dak il-poplu li aħna msejħin biex nagħmlu dawk dik il-kelma bl-Ingliż li jatanza biha exploits. We are called to do exploits. U believe it or not, f'dak il-passaġġ qed jissejjaħ fi żmien meta jkun iż-żmien tal-Antikrist. Kif ħanaraw mill-Iskrittura rajna bosta antikristi madwar id-dinja matul iż-żminijiet, però veru għad jiġi fi żmien fejn ikun hemm verament l-inkarnazzjoni tad-demonju f'ġisem ta' bniedem. Però qabel ma nkompli nixtieq ngħid talba u nħeġġitkom biex inkom ukoll minn ġewwa djar tagħkom titolbu miegħi issa stess u nħallu l-mulej imexxina u jilluminana. Misri Qadis, aħna diġà tlabnik, diġà faħħarnik bil-kant u bil-mużika minn il-postijiet diversi u li aħna qegħdin f'konnessjoni diretta ma' bosta aħwa madwar Malta u Għawdex. Mura Qadis, grazzi ta' dilka tal-Ispirtu Qadis tiegħek biex inti tagħtini kelma eżatta, kelma korretta, retta, kelma wkoll ta' kuraġġ, kelma morali tibni, kelma wkoll li tinfet il-qlub tagħna l-koll biex aħna wkoll dejjem inkomplu niġu konsagrati u mnatfa permezz tal-kelma tiegħek u l-Ispirtu Santu. Huwa over inti mulej f'dan il-moment issa stess f'isem Sidna Ġesu Kristu għal glorja tiegħek missier. Amen. Ħammorru fil-ktib tal-Apokalissi kapitlu 1. Nintaqa' ma' bosta Kristjani fejn jgħiduli li qatt ma qraw il-ktib tal-Apokalissi. U jekk inti wieħed minn dawk in-nies, inħeġġek aqra il-ktib tal-Apokalissi. Biex inkun fair, wis probabbly ħajkun hemm ħafna affarijiet, mhux kollox, imma ħajkun hemm ħafna affarijiet li għall-ewwel m'intix tifhimhom ovvjament. Imma jekk inti taqrah, terġa' taqrah, hemm ħafna affarijiet fil-Apokalissi li jispjegaw lilhom infushom. U ħanaraw passaġġi bħal dawn fejn l-istess skrittura, l-istess passaġġ jibda jgħidlek hu stess għall-ma belt qed jirreferi xi tfisser l-ilmijiet, xi jfissru l-bestji, xi jfissru bosta affarijiet. Jgħidlek hu stess, l-iskrittura stess tgħidlek xi jfissru ċertu affarijiet. Allura l-Apokalissi jista' jinftiem imma jirrikjedi daqsxejn studju. Però jiena bħala pastor u anke xandar tal-Vanġelu tal-Grazzja ma tantx inħobb inkun fundamentalist fuq l-Apokalissi, fuq l-aħħar ta' żminijiet. Ar-raġuni għax l-aħħar żminijiet ma bdewx illum u laqqas ma beda minn mindu tfaċċa dan il-virus il-COVID-19, il-żmien l-aħħar ta' żminijiet ilhom 2000 sena. Ġifieri, kull ġenerazzjoni ħasbet li qed tgħix fl-aħħar ta' żminijiet u kull ġenerazzjoni kellha raġun. Għax 2000 għajn għamlu mod 2000 sena. Ħdej l-eternità x'inhu ma 2000 sena. Skont il-mulej 2000 sena jiġu jumej. Jiġifieri qed ngħidilkom dan biex għax il-bieraħ intqajt ma' ħabib tiegħi u qalli għax intkom ilkom tgħidu li ġej Ġesu u ġej Ġesu. Mhux jiena biss jien ngħid li ġej Ġesu. L-apostli qalu li ġej Ġesu, il-profeti qabel l-apostli li qalu li ġej Ġesu u kull ġenerazzjoni tixxandar li Ġesu ġej. Mhux aħna biss. Però hemm ċans kbir li kull ġenerazzjoni
l-ovvju jirrikjedi li qed inqarbu għal dak il-jum. Però nemmen li ħafna affarijiet fil-ktieb tal-Apokalissi jiena u inti maħniex ħanaddu minnhom għax ħankunu ġejna maħtufa. Li jgħidula il-ħatfa tal-Knisja, jgħidula ir-rapture bl-Ingliż. Li imsemmija bosta drabi fil-Bibja u kien hemm bosta passaġġi fil-Bibja fejn l-Iskrittura titkellem fejn Alla ħataf lil xi ħadd, ħataf poplu, ħataf persuna, ħataf persuni. Ma anyway, dak ikun suġġetti ieħor jissejjaħ il-ħatfa tal-Knisja u nista' nistejdilkom biex tistudjawha fl-ewwel Korintin kapitlu 15, għandek l-ewwel Tessalonikin kapitlu 4 u għandek Mattew kapitlu 24, Luqa kapitlu 21 u insomma. Jiġri ħaġa żgur hija din li Alla mhux ħajbiddel il-kalendarju tiegħu, imma l-importanti li jiena u inti nkunu lesti. U dan qed ngħidu għax meta jiġi għal studji tal-aħħar ta' żminijiet, studji ta' the End Times Study, f'ċertu temi hemm bosta teoriji varjaw. U jien personali ma nħobbx inkun fundamentali fuq l-istudji tal-aħħar ta' żminijiet. U għal raġuni nemmen għaliex ukoll l-Iskrittura tgħidlek ukoll nemmen għaliex. L-Iskrittura tgħidlek għax ċertu rivelazzjonijiet għad iridu jiġu miftuħa lil bniedem. Xiġifieri, ftakar jiena u inti ħanaqta lil nfusna barra. Għandek il-Kristjani kollha tad-dinja f'ta' dawn l-aħħar 2000 sena, kull wieħed minnhom kien jemmen li qed jgħix fi żmien li Ġesu ġej. Issa, Ġesu ovvjament ma ġiex, it-tieni miġġa tiegħu għax ewwel miġġa ġie. Allura, peress li kull Kristjan ta' kull ġenerazzjoni jemmen li Ġesu ħajjiġi, li kellhom 100% raġun, però ma ġiex fi żmien tagħhom, marru huma. Halleluja. Dak żgur. Jekk ma ġiex fi żmienek ħatmur inti. Dak żgur, prepara sewwa. Imma dan qed ngħid għaliex nemmen jiena personali li jiena li nistudja l-Iskrittura li il-mulej qed jitfa' dak li jgħidula illuminazzjoni jew revelazzjoni by portion according to the times that we live. Fuq rigward ta' l-aħħar ta' żminijiet qed titkellem jiena mhux nitkellem fuq l-affarijiet ta' Vanġelu li huma straightforward, black and white. Qed tifhmuni eżatt aħwa? Jiġifieri hemm affarijiet li jiena nemmen li pereżempju skoprejnihom f'dawn l-aħħar 10 snin. ċertu tagħlim, jew ċertu tagħlim jew revelazzjoni mill-Iskrittura fimnija pereżempju daw l-aħħar 50. Għaliex? Għax kienet għal dik iż-żmien li l-mulej jiftaħ il-bib ta' revelazzjoni tieqa ta' revelazzjoni biex dik il-ġenerazzjoni tkun taf li dil-biċċa tottalik għal dan il-ġenerazzjoni. Issa jiena nemmen li hemm ċans kbir li jiena u inti naraw il-ħatfa tal-Knisja imma jekk għandna żball. Praise God. Inkomplu nirbħu l-erwieħ għall-mulej, inkomplu nxandru l-Vanġelu tas-Saltna, inkomplu nfejqu l-morda, noħorġu xjaten mill-imxajtnin, u komplu nagħmdu l-erwieħ, u nkomplu halleluja nirrenjaw u niddominaw u nirbħu l-pajjiżi, nirbħu l-businesses, nirbħu l-erwieħ għall-mulej Ġesu Kristu. It doesn't sound that bad news to me. Però jekk da minn da ma jiġi xejn, insibu ruħna l-ġenna. Ġifieri, whether you stay or whether you go, the good news is still good news. Halleluja. Halleluja. Però huwa tajjeb li aħna ikkonna idea ta' fl-ma żminijiet qed ngħixu. U nemmen li qed ngħixu fi żminijiet li qed jidher ċar li qed noqorbu ħafna għal dak iż-żmien li naw inti ħan inħatfu u dawk li ma jinħatfux jibqgħu hawn u ħajbatu dak li jgħidula it-tribulazzjoni l-kbira. Illum it-tema hija il-marka tal-bestja, the mark of the beast. U ħan ippruvaw nistudjaw kemm jista' jkun bejn wieħed u ieħor f'sija għax naħseb dan is-suġġett the mark of the beast waħdu naħseb għandek bżonn 3 sigħat, 4 sigħat jew 5 sigħat fuq ġast it-tema tal-mark of the beast.
Però ħajkonna ħiel tajjeb. Jiena nixtieq nibda billi nassigurak li m'għandek għalfejn tibża minn xejn u li bħal Kristjani aħna ma nkunux bħal xi tiġġieġa qisha rasa maqtuwa nibżgħu minn kull ħaġa li nisimgħu. U anzi bħal ma qal Ġesu Kristu ngħidlek oqgħod attent x'tisma'. Anzi, kważi tisma' xejn li fil-Vanġelu. Amen, ftakar li aħna l-unika ġenerazzjoni li għandna televiżjoni. Il-ġenerazzjoni l-oħrajn kif kampaw mingħajr televiżjoni u mingħajr internet. Jiġifieri kampaw għexu, il-Vanġelu ġim xandar. U Ġesu ma kienx għaddu ġi. U barru. Hallelujah. I'm feeling good about what I'm saying myself. Hallelujah. Għalek ma nistawx naffordjaw natu ftit żgħira laqqas lid-demonju. U ħafna Kristjani well-meaning jatwilu dik għax jibżaw. Aħna nsejħu poplu ta' fidi. Mhux boloħta, ma poplu ta' fidi. Mux nimxu bil-erf u nimxu bil-kautela u nobdu l-liġijiet imma aħna poplu ta' fidi. U l-kelma tal-leja fuq kulħadd u fuq kollox. Dejjem. Tlet affarijiet. Fuq kulħadd, fuq kollox. Dejjem. Mem lebda staġun fl-umanità li l-kelma tal-la xi darba ġiet sekondarja f'moħħ Alla u f'moħħ minnu verament ta' Alla. Hallelujah. Però dik dawk il-tlet passaġġi diġà tittomodhom naqra sewwa. Għandkom il-weekend tomoduhom. Hallelujah. Mela Apokalipsi kapitlu 1 vers 1. Ir-rivelazzjoni ta' Ġesu Kristu li tajlu Alla biex jarraf lil qaddejja tiegħu b'dak li għandu jiġri ma jdumx. Alla bagħat lill-anġlu tiegħu ifissirha lil qaddej tiegħu Ġwanni. Li kien xut tal-kelma tal-Alla dan huwa Ġwanni li kienu qed mill-apostli ta' Ġesu Kristu u ta' xhieda mogħtija minn Ġesu Kristu u ta' kull ma rabajnieh. Ħini int, kulħadd. Ħini int. Jekk inti li taqra dal-ktieb u hawnhekk qed jgħidlek hemm barka speċjali marbuta, ħinja barka, imbirek min, jaqra dan il-ktieb. U dawk li jisimgħu mela lejla ġejja barka speċjali, ġejja barka ekstra fuq hekk lejla, għax ħadd tisma' talim dan il-ktieb. Fejn Alla permezz ta' Ġesu Kristu u mill-kitba tal-qaddej tiegħu Ġwanni qal min jisma' dan il-ktieb u jaqrah għandu barka speċjali. U ħafna Kristjani msikin jgħidu jiena ma naqrax tal-Apokalipsi għax nibża. Bil-kontra l-verità, aqraħ ħajnkoraġġik għax l-Apokalipsi ta' fuq xi titkellem mhux fuq Ġesu l-bambin. U laqqas Ġesu li jinnaf ħafna forsi jaħsbu li jistgħu iżefnuh jagħmlu li jridu bih. Imma jitkellem fuq Ġesu Kristu renjanti u l-poplu tiegħu jirrenjaw miegħu. Dak huwa l-Apokalipsi. L-Apokalipsi huwa ktieb. It's a boost of encouragement for the church. Al-Knisja. Make sure li lejla qabel ma toħroġ minn dan il-post li inti parti mill-Knisja. Li ma Knisja? Waħda bisem Knisja. Knisja ta' Ġesu Kristu. Il-poplu tal-la. Anyway, u ħini dak li jaqraw dawk li jisimgħu il-kelma ta' din il-profezija u jħarsu dak li hemm miktub għax iż-żmien qorob. Issa jekk 2000 sena oħra ilu qallu qorob, aħseb wara 2000 sena wara, kemm qorob iktar. Amen. Amorru fil-ktieb tal-Apokalipsi kapitlu 13 issa. Issa ħanaqralkom passaġġ u rridkom tisimgħu it-ton tal-eħni. Għax once again, nista' naqbad kelma u noqgħod nispjega waħda għax huwa ktieb anke jiena għadni qed nistudjah u fil-verset kelma ma taqaf qatt tistudjah, mhux dabista, il-kelma kollha, l-Bibja kollha. Ma taqaf tistudjah. Però anyway, l-Ispirtu Santu jilluminana u jmexxina. Apokalipsi kapitlu 13. Li huwa ħanaqraw il-passaġġi fejn jitkellmu
fuq il-marka tal-bestja, the mark of the beast. Ħanibdaw naqraw mill-Apokalissi kapitlu 13. U rajt minn verġwiet, u rajt tiela mill-baħar bima. Issa jekk inti ma jkollokx ħil tal-kelma talla, x'bima, x'tip ta' bima? Ħalli jiena nqassara mal-ewwel I'm going to try to get to the point, għax m'għandniex biżżejjed ħin, imma dik il-bima f'dan il-passaġġ issemmew żewġ tipi ta' bima, il-bima l-kbira u l-bima żgħira. Il-bima l-kbira li għandek għal dawk li għandkom il-Bibja bil-Malti, taraw li għandha B kbira, tfisser għall-Imperu Ruman, jew kella Roma imperjali, jew kella dak li bl-Ingliż jgħidula the Revived Holy Empire, li skont Daniel kapitlu 7 vers 7 jissejjaħ ir-raba bima, ir-raba saltna, ir-raba imperu. Okay? Jiġifieri fejn qed naraw bima hawnhekk, fejn naraw, u by the way, dak mhux kif ġibta, kif irnexxilek ġiba imper. Il-Bibja tgħidlek stess, fil-Ktieb Daniel tgħidlek dawn huma saltniet. Il-kelma bima, il-Bibja tgħidlek il-bima tfisser is-saltniet. Sewwa, jiġifieri il-Bible explains itself. The Bible explains the Bible. Sewwa, ħankomplu. Mela u rajt tiela mill-baħar bima. Il-baħar mill-ma baħar, mill-Mediterran, mill-Oċean, Indjan, ma wieħed. Il-kelma baħar fil-Bibja l-istess passaġġ tal-Apokalissi tgħidlek xi jfisser. Fi ktieb tal-Apokalissi kapitlu 18 tgħidlek il-kelma baħar tfisser popli. Tfisser popli. Jiġifieri qed intikom il-code language. Jiġifieri inti once li issa tifhem xi jfisser bima, xi jfisser baħar fl-Apokalissi, diġà issa ħatibda tpoġġi stampa. Mela rajt tiela minn fost il-popli f'ta' dak l-imperu, li jinsab f'dak l-imperu, li ħafna jsejħula l-Unjoni Ewropea, l-għaqda ta' pajjiżi, rajt bima, ħirġa, bima. Ovvjament, għax Ġwanni, ftakar aħna kif nistudjaw il-Bibja. Il-Bibja nistudjaw hekk, number 1, taj, ara min qed jitkellem, hawnhekk qed jitkellem Ġwanni. X'inhuwa s-suġġett? Is-suġġett huwa ħajtkellem fuq il-bima, ħajtkellem fuq dan l-imperu, fuq dan id-dominju jew għaqda ta' governanza, a government. Sewwa? U x'inhuwa l-suġġett lil min qed jindirizza. Hawnhekk qed jindirizza, nistgħu ngħidu qed jindirizza lill-Knisja, fl-Apokalissi kapitlu 1 tgħidlek lill-Knisja, il-messaġġu. Però ma jfissirx li kull ma nintqal huwa qal Knisja, għax aħna ħanindunaw li ħafna drabi fl-Iskrittura, u ħanaqrawhom jekk Alla jrid nispera li konna ċans tgħidlek u rajt fis-sema, titqgħod attendik biex ma tmux taħseb li qed jara fuq l-art. Importanti di. Jiġifieri anke meta naqraw l-Apokalissi qgħod attent, dak li qed jarah fis-sema jew qed jarah fl-art, din qed jara fuq l-art. Dil parti hija fuq l-art. Sewwa? Fuq l-art. Mela din qed tiġri fuq l-art. Li kellha 10 tiqrun u 7 tirjus. 10 tiqrun rejjen li huma wkoll slaten, kapijiet u 7 tirjus. Baxar diademi fuq runa u isem midaj fuq irjusa. Jiġifieri din is-saltna li kienet maqsuma minn slaten li jirrepreżentaw kull wieħed minnhom run, fuq rasa kellha miktuba kien hemm isem midaj ta' ġifieri. Il-bima li rajt kienet isa pantera. Issa xi ħaġa interessanti, aħna ċertu affarijiet li ħanejt il-lejla aħwa ħajkunu spekulattivi, imma affarijiet li huma ċari u tondi fil-kelma tal-la ekku, kol m'għandek bżonn tistudja daqsxejn, però ma affarijiet daqsxejn kol spekulattivi. Il-bima li rajt kienet isa pantera. Matul iż-żminijiet, speċjalment anke minn mindu nkitbet din l-iskrittura, kien hemm bosta saltniet. Pereżempju, waħda minnhom hija di British Empire.
Wieħed mill-imperu, British Empire. Wieħed mill-imperi huma Germanic Empire, ġifieri fejn il-Ġermanja irrenjat u influenzat l-Ewropa. Infatti għandek madwar ma nafx hekk tlieta jew erba', ma msammen ħanħallu għadi għalissa. Dil-pantera isimgħuha, mela din il-bima kienet magħmula minn pantera. Riġlejha bħal ta' ors, il-pantera tirrepreżenta il-Ġermanja, l-ors jirrepreżenta r-Russja. Ħalqa donnu ħalqa tal-jun, li l-jun jirrepreżenta l-Ingilterra. Dan hemm studji, però inti jekk tinnota dawn huma l-emblemi tal-pajjiżi. Id-dragun tal-qawwa, id-dragun minnu, id-dragun huwa id-demonju, l-Antikrist, id-dragun ta' lil din is-saltna tal-imperu, il-qawwa tiegħu u t-tron tiegħu u s-seta kbira. Waħda mill-irjus tagħha kienet qisha midruba għal-mewt. Imma din il-ġerħa għal-mewt kienet infeqja. Għaw min jaħseb din hija tista' tagħmilha spekulattiva, tista' temmina, tista' tgħid possibilment. Jaħsbu li din hija l-Ġermanja. Il-Ġermanja għax il-Ġermanja għamlet ħafna snin maqsuma sakemm ingħaqdet, reġgħet ingħaqdet. Anyway, dan jirrikjedi studju kbir, mhux għax kbir fil-sens ma tistax tistudjah ta' għax hemm ħafna dettalji. Ġerħa li kienet infejqa u d-dinja kollha baqgħet mistaġba bil-bima. Issa ħaġa interessanti, il-Ġermanja hija pajjiż li jinfluwenza ħafna lid-dinja u speċjalment nistgħu ngħidu jekk kważi imexxi jew jiddomina l-Ewropa, l-European Common Market. U nxteħtu jagħtuha qima, issa din hawnhekk magħhom hawnhekk eżeż aħwa Maltin u Awġin. Kif tidħol il-qima? Qima. Aħna il-qima. Min inxteħet jagħti? Jiġifieri hawnhekk issa dieħla kwestjoni issa tal-min tqim. The issue now becomes an issue of worship. Nista' ngħidilkom il-bidu ta' żminijiet, il-battalja kienet dejjem li x-xitan irid il-qima. Għaliex ix-xitan waqa'? Għax minn fuq tal-qima lil mulej, rid il-qima raħadaw. Issa, ħankomplu. U nxteħtu jagħtu qima lid-dragun, lid-demonju, l-Antikrist, tal-li għadda is-seta tiegħu lil-bima u qimu l-bima. Issa, u qalu min hu bħal-bima u min għandu ħila jitqabad magħha. Minu bħal bejma? Min għandu l-ħila jitqabad magħha? Ħankomplu naqra, versita. U natala fom li jgħid klim ta' gburija u ta' da. Għamlu underline il-kelma gburija. Fej tara l-gburija, Alla mhux hemm. U fej tara l-gburija, qed id-demonju qed jirrenja. Tista' tkun fil-ħajja tiegħek individwalment, tista' tkun fi grupp, tista' tkun f'partit, tista' tkun fi gvern, fej tara l-gburija qed id-demonju hemmhekk isaltan. Sewwa, u natala fhom li jgħid kliem ta' gburija u ta' da u tawa wkoll seta biex tħaddimha għal 42 xahar. Hawnhekk jiġifieri isimgħuni aħwa ħafna Kristjani jien inkluż hawnhekk l-Iskrittura tindika li l-Knisja ma tkunx hawn. Aħna ma nkunux hawnhekk. Aħna jekk tmur fil-kapitlu ta' qabel tara li l-mulej sejħ il-Knisja l fuq. Issa, stenna ftit qabel ma tgħid ħallerwieħ mhux ħankun hawn. Ma issa nista' nagħmel irrid because I'm saved by grace u nagħmel irrid. U inti tkun hawn. Fis-Skrittura tgħidlek li dawk li ġew maħtufa kienu msejħa kollha kemm intom. Kienu obbedjenti u kienu fidili. Ħafna huwa msejħa,
imma ftit huma fedili u obbedjenti. Ftakar fi skrittura titkellem kif l-ilbis tal-qaddisin huma l-opri tagħhom. Għaw ħafna qaddisin jimxu għarwenin. Mulej qaddis, ejna ħalli nżommu l-ilbis tagħna pur u fejn iżbalja. Grazzi tad-dem tiegħek mulej. Halleluja. U fetħet fomma biex tidaj kontra l-da bismu u bil-post fejn jammar. Kemm hawn min jippunta l-pon lejn Alla u jidaj biha. Infatti tidilkom xi ħaġa xejn mill-Apokalissi mhux tiġa rajnieh. F'kull ma miktub tiġa rajnieh. Imma ħajġi żmien li ħajġi intensifikat. Anka l-marka tal-bestja tiġa teżisti. U ila teżisti. Mhux is-seta. Mill-COVID law, mill-COVID-19 law. Ila teżisti. Imma l-affarijiet qed jaġlu issa. Qed jintensifikaw ruħhom issa. U fetħet fomma biex tidaj kontra l-da bismu bil-post fejn jammar. Dawk li jamru min jammar fis-sema. Ekk intom għadkom qasma smajtu messaġġi minn tiegħi morru jisimgħu messaġġi tiegħi meta jitkellem minn aħna fi Kristu. Jiena u inti diġà nagħmru fis-sema ma' Kristu Ġesu. Halleluja. Aħna ngħixu fuq l-art bħalissa, imma aħna maħniex ta' din l-art. Mela. U natala li tagħmel gwerra lil qaddisin u tellibhom. Se nibdi hawnhekk qed tgħidli hawn il-qaddisin pastor ġindi dajt. Issa naslu għalija. U tawa wkoll seta fuq kull tribu u kull poplu, kull sin u kull ġens. U nxteħtu imuha daw kollha li jagħmru fuq l-art. Issa ħanilkom kelma. Ħo. Nafu li mhux kull min kien fuq l-art ima u tawa ima, kif nafu għadi? Għax fiktib tal-Apokalissi kapitlu 17 tgħidlek u dawk li ma qimux il-bima hekk tgħid. Isimgħuni, ġieli inti pereżempju tgħid xi ħin naf inta mill-ċipras pura u tgħid istra kulħadd sema bija. Imma ma jkunx kulħadd, ikunu ħafna ma jkunx kulħadd. Qed tifhem? Jew nkella jien naf istra kullimkien il-virus qiegħed mhux veru, mhux qiegħed kullimkien ftit hawn. Tifhem? Imma ħafna nies jaġixxu daqsik jisu kull fejn passat tagħmel mill-COVID. Għax hekk daħlu f'moħħhom li qed kullimkien. Allura, meta aħna jgħidlek l-art kollha ġifieri ma jfissirx li kull persuna letteralment kien hawn kull mija lura kollha taw il-qima, għax hemm ħafna li mhux ħajqimu lill-bestja, hemm ħafna li mhux ħajħdu l-marka tal-bestja, hemm ħafna li ħajgħaddu minn żmien diffiċli jekk ikunu għadu hawn. Jiena u inti rridu nkunu żgur, nagħmlu ċert li jiena u inti ma nibqgħux hawn. Halleluja. Sa mit-twaqqif tad-dinja mela daw inxteħtu jagħtuha qima lil dawk kollha li jagħmlu fuq l-art. Min huma daw? Li mit-twaqqif tad-dinja isimhom mhumiex imniżla fi ktieb tal-ħajja tal-ħaruf il-maqtul. Da mhumiex il-Kristjani. Għax il-Kristjani isimhom huma miktub fi ktieb tal-ħajja. Ħajisma' min għandu widnejh, min għandu jingħaqad il-sir, fil-jasar imur u min għandu jimut bis-sejf imut. F'dan qiegħed is-sabar u l-fida tal-qaddisin. Mbagħad rajt tiela mill-art bima oħra, issimgħu dinja bi żgħira, bima oħra. U kellha żewġ iqrun bħal ta' ħaruf. Isimgħuni moħħkom hemm eżaħħu. Din il-bima taġixxi qisha ħaruf. Kemm jitkellem sew. Aħna ninaqdu mar-reliġjonijiet kollha. Għax hekk l-aħjar ħalli nġibu l-paċi, jekk l-reliġjonijiet jingħaqdu. Ikun hawn il-paċi. Ikun hawn l-infern jopera.
Jitkellem bħal ħaruf. Imma ġo fih ikun hemm dragun. Dan huwa l-profeta fals. Li huwa mexxejn reliġjuż. Mela interessanti, aħna hawnhekk qed naraw gvern, governanza u reliġjon jingħaqdu. Qed naraw imperu u gvern. Isma'w neħwa, l-imperu Roman dejjem hekk mexa. Reliġjon u gvern. 8 feet. U dan huwa l-imperu Roman revived. Reġaqam. Però issa reġaqam biex jiġi mitfuħ fl-abbissi tal-infern darba l-dejja. Hija il-bima żgħira tħaddem is-seta kollha tal-bima l-kbira. Il-profeta ġviri, il-profeta fals, jħaddem il-seta tal-bima l-kbira ta' dak ismaw nara jaħdmu jitfid. Kien hemm żmien f'Malta fejn ir-reliġjon u l-gvern kien jaħdmu jitfid. Kam taqlaħħa minn żewġ naħat. Fid-dinja, fl-Ewropa, ir-reliġjon, għalhekk il-Kristjaneżmu pur mhuwiex ir-reliġjon, il-Kristjaneżmu pur huwa relazzjoni ħajja ma' Kristu. Il-bima tħaddem is-seta kollha tal-bima l-kbira qudiema stess. U ġiel, ġifieri tinforza l-art u l-dawk li jagħmlu fiha jinxteħtu jqimu l-bima. Kemm minnkom li intom qegħdin fid-djar tagħkom, fil-karozza forsi qegħdin x'imkien flimkien u qed tażimu dal-messaġġ, kemm minnkom inti jekk xi ħadd jiġi jgħidlek ħanġilek tqim id-demonju sa. Tikkoopera miegħu. Għalhekk il-Kristjani jridu jiġu mneħħija. Imma l-Kristjani li huma mħeġġja li għandhom in-nar ibaqbaq ġo fihom, Għax hawn ħafna Kristjani li lesti li faċilment jgħidu, aħna rridu nagħmlu hekk, mela għalinna hekk, mela hekk rridu nagħmlu. Dawn l-affarijiet mhux ħajdħlu minn estrem għal estrem da jidħlu hekk għal ftit. Jibda jnaqqallek naqra. Jibda jnaqqallek naqra. U kollha ħajdħlu biskużi tajbin, issa norikom. Sakemm inti da bħal meta jgħidu, ma nafx qatt ma provajta jgħidu aqbad żrinġ. Itfgħu fl-ilma u ħallih jom hemm. U tfannar taħt dik il-borba. Għall-ewwel pa jom wara ftit naqas induna li ġie mixwi. Tipprovawiex, tinstema' krudili. Ma hekk ħafna. Għalhekk inti tibqa' viċin ħafna tar-re. Jekk taqa' jiġbrok. U hija l-bima żgħira, mela ħankomplu vers 12. Hija l-bima żgħira tħaddem issa ta' kollha tal-bima l-kbira qudiemna stess. U ġej l-art u l-dawk li jagħmlu fuqha jinxteħtu jqimu lill-bima l-kbira ta' qabel. L-ġerħa tagħha għall-mewt kienet fejqet. U hija l-bima tagħmel sinjali kbar. Il-bima żgħira l-profeta fals jagħmel sinjali kbar. Hekk li saħansitra tniżżel nar mis-sema fuq l-art quddiem il-bnedmin. Dawn huma sinjali li rajnihom fl-Iskrittura. Aħna rajna pereżempju fil-ktib ta' Elija. Tiftakru fil-ktib ta' Samuel, ta' Kroniċi, fejn għandek l-istorja ta' Elija, il-profeta Elija, fejn sejjaħ in-nar minn mis-sema jimita u jixwi 800 profeta fals ta' Baal u ta' Ashtoreth. U l-bima, u ta' wasseta l-bima żgħira li tagħmel sinjali quddiem il-bima l-kbira, u l-bima hija tqarraq bin-nies tal-art. U bihom tqarraq in-nies tal-art.
il-ċavetta li rridu noqogħdu attenti minnha, il-qerq. U tgħidilhom isawru xbija il-bima żgħira l-profeta fals, tgħidilhom liċ-ċittadini tas-Saltna, għamlu xbija, tiftakru l-istorja ta' Daniel. Fejn Nebukadnezzar rid jagħmel xbija. U jekk ma tqimx dik l-xbija jixwik. Kien hemm tlieta min-nies. Shadrach, Meshach u Abednego. Għalulu aħna nadoraw l-Alla ħaj. U n-nar Alla tagħna pers li Alla tagħna u Alla ta' nar, in-nar li ħadfana fih tibżax huwa jaqbad iktar minnu. Halleluja. Żgur, il-fidi tiegħek ħad tiġi ttestjata. U żgur. U xi kultant il-mulej joħorġok jew joħorġok min-nar jew jgħaddik min-nar, imma l-importanti li tibqa' ħaj. U tgħidilhom isawru xbija lill-bima li kienet qalet id-daqqa tas-sejf u baqgħet ħajja. Issa nisimgħuni jaħwa, din letteralment xbija mhijiex simboliku, letteralment xbija. Issa aħna qed ngħixu fi żminijiet fejn tant il-computerization, tant il-xjenza avvanzata li il-Bibja hawnhekk tgħid li l-xbija ħad titkellem. Issa nisimgħu sewwa aħwa minuti ftit. Ħanejt spunt għall-eżiż ħbieb Kattolċi. Intom ħadkunu l-iktar nies suscettibbli biex taqgħu għal din il-qerq. Għax intom diġà miżawda imdorrin tadoraw rġbana xbijat. U kull ma jkollkom waħed ekstra, what's the big deal? Nadoraw lilha wkoll. Għax intom jew ma taqrawx il-Bibja, ma għalbukomx il-Bibja, xejn Ġesu fit-Testament il-ġdid, xejn Pawlu fit-Testament il-ġdid, xejn Ġvanni fit-Apokalissi li mhux suppost tadoraw u tqimu xbijat. U jekk taraw il-kap tal-Knisja tagħkom jagħmlu bħalu, mela hemm qed tħarsu lejn il-profeta fals li ħajamel bħalma tiddiskrivjaw. Jiena u inti ma nistgħux inqimu xejn ħlief l-Alla. L-Alla biss. U m'għandek bżonn statwa, m'għandek bżonn pittura biex tqim. Il-pittura arti sagra toġobni jiena, ma li toqgħod qima u tbusa u toqgħod. Dak huwa dnub, u dak biżżejjed dnub biex jitfak l-infern bekk ma tkunx taf. Għax jissejjaħ idolatrija. Ħankompli. Sewwa, hija ġija lil kulħadd iż-żgħar u l-kbar. Ħasenna ftit, vers 16. Mela, u tawa wkoll is-seta li tagħti spiritu ta' ħajja fi xbija tal-bima biex hi wkoll titkellem u twassal għal mewt lil min ma jinxteħeġ iqim ix-xbija tal-bima. Il-lissjoni ta' Shadrach, Meshach u Abednego tirrepeti ruħha. Hija ġġija lil kulħadd. Mela di ħadd isforza lil kulħadd. Iż-żgħar u l-kbar, l-onja u l-foqra, mela għandek kemm għandek flus, ma tagħmilx differenza, int ħadd tkun kandidat ukoll. Għandek kemm għandek. Da ġifieri jekk ma jkollokx din il-marka inti u tkun għadek f'din id-dinja, int laqqas tista' tmur tixtri, laqqas tista' tbieħ. Immaġin inti jkollok xi tfal żgħar trid magħhom il-ħalib u ma tistax tixtri l-ħalib. Jew trid tixtri l-ikel u m'għandekx minn fejn tixtrihom. X'tagħmel? Mhux ħanaqtol it-tifal tiegħi bil-ġuħ, mhux ħamutu bil-ġuħ mela ħin uħu naqgħod il-marka jixini. U mhux jibda se naqa' marka kull ma jibżek u Alla jifhimni. Hawn qiegħed l-erf min għandu moħħu ħajobsar x'inhu n-numru tal-bima. Għax in-numru tal-bniedem, għax numru ta' bniedem hu. U n-numru tagħha huwa 666. Issa jiena l-ewwel qedtilkom li l-ewwel Ġwanni kapitlu 2 u kapitlu 4 jitkellem kif Ġwanni jgħid għaw li l-Antikrist diġà qiegħed fid-dinja, issa dik tibqa' 2000 sen ilu. U l-ispirtu ta' Antikrist diġà qiegħed fid-dinja, għax l-ispirtu ta' Antikrist huma dawk kollha li jagħmlu d-dawwa. X'inhi d-dawwa? Li jiġħdu li Ġesu Kristu huwa l-ben tal-Alla. Jiġħdu li Ġesu Kristu imwielet minn Alla, imwielet f'ġuv ta' mara verġni. Miet, issallat mas-salib, miet u xoxta.
Jekk inti dak tiċħdu, inti għamilt l-akbar dawwa u qatt ma salva. Sewwa, il-Bibja tgħidlek li l-Ispirtu tal-Antikrist jiġħad li Ġesu Kristu huwa l-Ibn tal-Alla. Imma għad irid jiġi ieħor Antikrist embodied, ġifieri b'ġisem, ġifieri dan il-ġisem ikun letteralment l-inkarnazzjoni ta' Luċifru ta' Satana nnifsu. Issa, nirringrazzja lill-Alla li jiena wkoll għandi fija wkoll minnu vera ta' Kristu għandu lill-Alla l-għoli jammar fih. Għalhekk jiena inti ridu nimnaħħajja minn nofs għax inkella daqgħet ma ħajmanifesta. Għax inkella nikmandaħ biex joħroġ minn ġo fih f'isem Ġesu Kristu. We'll cast him out. Amen. Allura irid jimmanifesta fejn mawħat li għandu seta' fuq. Ma jistax jimmanifesta meta u jaf li minnu bħal Gordon John Manxe bħal Kristu għanna seta' fuq. Jekk jiġjaw, inħroġ ix-xidda minn ġo fih. Ma jistax hu. Da jrid a free drive. Mela ħalli jom jitilqu dawk, ħalli naħkem fuq id-dinja u l-dawk ħan isforzom, daw ma sħajdu l-le, daw żgur ħajqimuni. Imma ħajkun hemm mulejna. Iva ħajkun hemm Kristjani fuq id-dinja. Ħajkun hawn fuq id-dinja dak iż-żmien nies li jkunu semgħu l-Vanġelu minn Gordon John Manxe, minn Matthew Gregg, minn aħwa minnkom li pritkajtilhom. U daħku bikom u żef jattaw bikom u intom ġejtu meħuda u maħtufa u mortu għal festa halleluja, glorja lil mulej. U meta tinħatfu jiftakru, bajtaw! ħajkolli nieħu l-marka! Jew jaqtali rasi. Sewwa, u inti għandkom bosta minnkom Kristjani li għadkom teħxu ħajja ta' fornikazzjoni, tiffornika mal-girlfriend u mal-boyfriend u teħx maħħa u jgħid Alla jifimni. Sewwa u maddas jew fil-pornografija, jew f'nuqqas ta' maħfra, jew fl-odju, jew maħkum mill-lob, jew maħkum minn xi droga. U tibqa' tgħid Alla jifimni. Sewwa padi ġustifika. Ftakar li min jinħataf irid tkun qaddis. Il-Bibja tgħidlek ħadd ma jara l-Alla mingħajr qdusija. Ftakar is-salvazzjoni tal-grazzja, l-grazzja li aħna rċivejna, il-Bibja tgħidlek fil-ktieb ta' Titu tgħidlek il-grazzja deret biex jiena u inti nitqazzu. Ċifieri li mhux biss salvana imma wkoll għamilna tiegħu warrabna għalih. Tgħidli allura inti ma tisbaljax passer. Nisbalja għax għad nifdan il-ġisem. Id-differenza hija illum ma nħallix l-iżbal jaħkimni u niġġustifika. Alleluja. Grazzi Ġesu. Għalhekk jekk għandek bżonn taħfer il ħadd, aħfer ta. Għax inkella ħadd mull infern ta' bis-sejja ta' ngħidlek mhux biċ-ċajta di, mhix ċajta di not a joke. Aħfer. Sa jomej ilu. Xi ħadd li suppost kienx darba Kristjan. Vendetta ġa qalbu jrid imur pattija li xi ħadd. Dina melħ. Da ħakmu da sekk id-demonju. M'indux induna jekk tiġik ħażina dak il-ħin, inti taf li ħatmu l-infern. Lesti tagħmel hekk. God Almighty. Anyway, mela l-Iskrittura turina li hemm il-marka tal-bestja, hemm l-isem tal-bestja, jew in-numru tal-bestja. Mela inti ħajkollok waħda minn daw, jew in-numru printjat fuqek b'xi mod, jew l-isem, jew il-marka. Sewwa? Issa, min huwa l-bestja? Il-bestja rajnieh li huwa l-Imperu Roman revived li ħajkollu 10 kapijiet, gvernijiet jigvernaw u li għatu l-profeta fals s-seta u l-profeta fals jaħdem hand in hand mal-Antikrist. U l-profeta fals ħajkun jider minn ħaruf minn barra imma ġo fih hemm dragu. Start making the jigsaw puzzle. Hallelujah. Xi ħaġa interessanti
Jiena nemmen u ħafna jemnu li minħabba żminijiet li aħna qed ngħixu fihom li ħadsir ħafna iktar faċli di. Hawnhekk qed jgħidilna li mingħajr din il-marka int ma tistax tiekol ta'. Taf li aħna qegħdin fi żmien pereżempju bħalissa reċenti. Naf ħabib pereżempju tiegħi li ningrazzja Alla fiq minna li qabditu l-COVID fiq, grazzi Ġesu naf bosta li fiq u issa, glorja lil mulej. U imma qalli wis probably ħatta mill-flus. Illa xi idea tajba malejja neħħu l-flus. Allura ħad instema' a good idea, a good valid idea. Neħħu l-flus u kollox bil-credit card, kollox anzi biex ma nitilfux il-credit card, ejja nagħmlu xi ħaġa fuq ġisimna. Għax dik ma titlifx żgur. Issa x'qed isir madwar id-dinja? Madwar id-dinja ħantikom eżempju. Minn mindu ġi l-computer, minn mindu ġi l-internet, il-World Wide Web. Int maqbut? Maqbuta, int maqbuta. Illum il-ġurnata tfal, żgħar, xjuħ maqbudin f'din l-maqbuta. Kemm hawn minnkom qed taraw dan il-programm bħalissa, qed taraw dan il-messaġġ u intom ħin kollu fuq l-maqbuta. U l-brimba qed tiddawr hekk naqra qed tifgak għax ħin kollu fuq l-maqbuta il-web. U nieħu mit-tfal tiegħi l-ġimgħa qedtilhom għandkom 3 ijiem mingħajr tablet. Għax ħanagħmel mingħajr tablet? Għandhom 8 u 9, x'ħad tagħmel? Dak biex intikom eżempju, biċ-ċar, issa tfal tiegħi għandhom turrun toys, jistgħu jibdew ibeħħuhom mhux jibdew jixtruhom. Sewwa, ilgħab bit-toys, ilagħbu flimkien, what a novel idea. Imma ħafna huma mwaħħlin mal-web. Illum il-ġurnata tfittex ħabib, tmur fuq il-World Wide Web u jsibek u jgħidlek fejn joqgħod u x'inhu l-indirizz tiegħu u t-telefon tiegħu. Kulħadd huwa mqabbad mal-web. Illum il-ġurnata b'ħafna affarijiet laqqas nistgħu nevitawhom sa ċertu punt. Sewwa se saħħu. Pereżempju, ħantikom daqsxejn eżempju. Issa, mhux għax jgħid nagħmel reklami, ma jiena nuża iPhone, jiġifieri mhux għax jiena kontra dil-kumpanija per se. Imma kombinazzjoni l-Apple kombinazzjoni, is-sembolu tagħha x'inhu? Tuffieħa migduma. Min fejn ġiet dik it-tuffieħa migduma? Kombinazzjoni dik? Iva għaliex ma qabdux banana migduma. Għax kulħadd jaf min jara l-affarijiet bejn l-affarijiet, it-tuffieħa tirrappreżenta, għalkemm fil-Bibja ma tgħidx tuffieħa ma kulħadd tuffieħa jgħidilha. Sewwa, li hija tuffieħa li meta l-bniedem dineb u ħada kontra Alla. Ħanilkom xi ħaġa iktar tal-waħx. Mela l-ewwel computer li nħadem u wara ftit ġie mibjuħ, għadta kemm ġie mibjuħ? $666. Kombinazzjoni, ma daw kollha kombinazzjoni ta' paster. Daw kollha kombinazzjonijiet. Ħantikom oħra. Kollha kemm intom illum il-ġurnata tixtri ikollha xi barcode fuqha. Ta' fuqha, barcode. Konti taf il-barcode intom ikolkom line twal fil-ġemp, line twal fin-nofs u line twal fil-ġemp ieħor. U bejnietom kollhom ħafna line żgħar. Il-line tal-ġemp, tan-nofs u tal-ġemp ieħor huwa numru 6. 6. Kombinazzjoni. Għalhekk qedtilkom il-marka tal-bestja diġà qdaw. Ħadd ma joqgħod jgħid dik mhux ħanixtriha ta' dik għandha 6 fuqha, nixtruha. U jekk ukoll nikluh, jekk ikorizza saqnija, jekk hija ħwejjeġ il-bisnija. Ma tista' ma tilbex xejn, ma tikol xejn, ma tmur imkien. I'm just telling you that the stage is already set. Ħalli meta tfaqqa is-sufarell ħajkonna bżonn nagħmlulkom marka f'ġisimkom biex ngħinukom biex
ikolkom vaccination biex jew ma timirdux, biex jekk ikolkom xi ħaġa f'ġisimkom inkunu nafu nimmonitorjaw biex ngħinukom tfiqu malajr. U kollox ikollu is-sajd tajjeb tiegħu kollox. Jekk ix-xitan irid iqarraq bik, mhux ħajlek isma' karta sewda ħajlek din bajda, ħajlek karta griża di bajda da. Imma tħares mill-viċin, le, biex bajda di griża. Mela il-erq ħajkun viċin il-verità, ħajkollu ħafna verità, imma nofs verità hija gidba. Meta Adam u Eva dimbu kontra Alla, ix-xitan ma qallhomx gidba ta'. Dan ix-xitan taf x'qallhom? Ma tafux li intom jekk intom tiklu minn dik il-frotta issiru bħal Alla. Vera jew le? Taf li diġà kienu bħal Alla. Mela verità għallu. Kull ma għamel imma kemm iġibhom kontra Alla. Jagħmlu xi ħaġa li Alla sempliċiment għallhom tagħmlux. Ix-Alla Alla tgħid il-poplu tiegħu sempliċiment inti jekk tgħid li tħobbni, mela din il-marka toħodix. U tiġix tgħid li dakinhar jiena nifmek għax qed inwissik. Għax bħalma ġew itturfnati u liedi fil-ġnien ta' Eden, faċilment inti tiġi turfnat fil-ġnien ta' ħalaxa. Jew ta' Malta. Toħodix, ixini toħodix. Kollox kombinazzjoni. U interessanti għaliex din il-marka minn tant postijiet għaliex fuq moħħok u fuq idek. Għax fil-Bibja m'hemm xejn bla skop. M'hemm xejn. Fl-Iskrittura, fit-Testament il-Qadim, fil-ktib ta' Esodu kapitlu 31 u fil-ktib ta' Deuteronomju kapitlu 6, taf li Alla kien jgħidilhom orbtu l-kelma tiegħi fuq moħħkom. U orbtu l-kelma tiegħi f'idejkom. Dak kollu li għax-xitan jagħmel illum x'imkien hemm bħalu imma pur. Satan never came up with an original idea. He simply grabbed everything that God made and corrupted it. Illum il-ġurnata jiena u inti x'għandna? Għandna moħħ Kristu. Għandna ħsibijiet tiegħu. Poġġu ħsibijietkom fuq ħwejjex għas-sema. Qed tifhmu? Because ix-xitan li jrid jagħmel huwa jrid joffendi lil Alla smajtawh. Jidaj, balla, u bil-qaddisin, u bil-post tas-sema, fejn jagħmlu l-qaddisin u Alla. Irid joffendi lil Alla, jagħmel xi jagħmel joffendi lil Alla. Din il-marka kif ħadkun? Ħadkun invisibbli, ħadkun tista' tara jew ma tistax tara. Pereżempju xi ħaġa interessanti, dawn huma biss spekulazzjonijiet, però tajjeb li tkun taf bihom li jeżistu. Pereżempju, fl-Iżlam, anka pereżempju dawk tal-ISIS, jorbtu maktur ma' rashom li għandu klima Arbi u meta inti dak ta' ilbu għal numeriku joħroġ in-numru 666. Ħaġa oħra, dan huwa kollu spekulattiv. Għalhekk il-Bibja tgħidlek hawn ħafna antikristi, jiġifieri s-sistema antikrista ilha tiġi tinbena. Hija tiġi mibnija s-sistema antikrista. L-Antichrist system. Per eżempju, xi ħaġa oħra, dawn huma interessanti, dawn huma just spekulazzjonijiet li mhux tarmihomx għax jistgħu jkunu verament il-fatti. Per eżempju, Barack Hussein Obama. Tafu li jismu taqbad ismijiet l-isem tiegħu tikkonvertih f'numri f'Greek numbers jiġi 666. Tgħid li ma llum il-ġurnata Obama m'għadux President jew tal-Amerika, ma tinfluwenza ħafna l-Unjoni United Nations. Speculation. Per
Pereżempju, għall-Kattolċi, kontu tafu intom fuq il-kappell tal-Papa hemm kitba insejt xejdula eżattament Filius Dei xi ħaġa hekk. Vicarius Filius Dei. Tikkonverti dak għan-numri, għaliex qed tgħidli ma għaliex noqogħdu nikkonvertu għam numri, għax il-Bibja tgħidlek min għandu l-erf ħajara x'inhu n-numru ta' dak l-isem. Allura dawn huma nies Kristjani matul iż-żminijiet li fitxew ċertu ismijiet, ċertu potenzi, ċertu personaġġi li jistgħu jiffulfiljaw iwettqu dak il-profezija. Jiena ngħidlek li kollha huma parti minnhom. Kollha, għax dak kollha li semmejna kollha d-demonju ħadmu. Ismawni, mela Vicarius Filius Dei tfisser jiena minflok li bentalla fuq din l-art. Skużi, dawwa faħxija, ma jimpurtax. Sewwa, imma dik ukoll taf xiġi konvertita issaqtajtu. 6, 6, 6. Issa, peress il-Bibja titkellem fuq li il-governanza tal-Ewropa, tal-pajjiżi, tal-bima l-bira, u r-reliġjoni jaħdmu fil-id-fit, ovvjament kollox ħajkun antikrist, u r-reliġjon li tirrenja fl-Ewropa, ħadd m'għandu għalfejn joqgħod jispjega lilek taf x'inhi. Sewwa, halleluja. Mela, x'iktar għandna? Mela, kif ħad tkun dil ħaġa? Tafu li l-lum il-ġurnata, per esempio, ħafna minna nħallsu l-kontijiet bl-internet. ħafna minna nibatu anka l-komunità dan, aħna nibatu donations permezz tal-internet banking, nibatu ġewwa Luganta. Ġifieri l-lum il-ġurnata il-flus qed jinqataw. Infatti ħaġa interessanti, l-iktar pajjiż li qed isir cashless malajr, ġifieri mingħajr flus, huwa l-Ingilterra. Per eżempju, qed jaħsbu, qed jassumu li sa sentej oħra id-dinja issir cashless. Faċilment, jiena noħroġ teorija li l-flus qed jifirxu l-virus u kulħadd ineħħi l-flus minn ngħidu. Noħroġ teorija li l-flus qed jifirxu l-virus. U tibżax kulħadd ineħħihom il-flus. Da qed ngħidilkom x'inhuma r-riċerki sewwa. Sweden, pereżempju, huwa l-iktar pajjiż fl-Ewropa li ma jużax flus kurrent. Kollox huwa bil-credit card. Infatti llum il-ġurnata anke ħafna ġa Sweden jiddispiċi ngħidilkom qed jieħdu din il-marka li huwa forma ta' rossa żgħira, rossa bħal rossa niklu. U li fuq inti għandek l-informazzjoni kollha ta' ħajtek li jafu x'inhu wkoll il-medical history tiegħek. Il-privatezza tista' tgħidilha bye. Mhux għax illum għandna ħafna ta' privatezza, għax illum jekk illum għandek smartphone kull fejn tmur, jafu fejn int. Bi-smartphone. Dak huwa għal dawk li qed għandkom id-down phone, ħadd tgħidli mela mhux ħanbidlu dan. Imma bħal mettilkom kollox għandu tajjeb tiegħu. Ovvjament. Airplanes meta nsifru. Qabel konna mmorru l-airport inħallsu t-ticket. Illum il-ġurnata kollox. Credit card. Jew kella anka touchless illum touchless. Illum meta mmur nixtrina ħafna darbiet. Laqqas ngħaddi għal credit card kun nagħmilhom hekk ara. Credit card. Dan. Biex intom tiġu dan il-messaġġ x'qed jurina. Kif l-affarijiet qed jiġu ftit imwitta għal dak il-finali meta joħroġ l-Antikrist u jġiel lin-nies tad-dinja imuh. Għax issa mingħajru ma jistgħux jgħixu. Jekk titgħix mingħajri naqtalek rasek, mela qimni bil-fors u hu l-marka bil-fors. Kemm għandna għal xiex noqogħdu attenti u nitolbu tħabbilx rasek jekk hawn xi ħadd li jaħseb qed nessaġerat tħabbilx rasek. Pereżempju, reċenti fis-South Korea kien hemm bank li bbenja waqqaf il-flus kollha. Waqqafhom.
kollox jiġi kollox by internet. Il-mużew ġewwa Franza, l-Louvre, qalu mhux ħanħallu l-ħadd jidħol jekk ħatħallas bil-cash, jitħallas biss bil-credit card. Sewwa għaliex? Għax ovvjament ukoll nafu li anke problema f'pajjiżna kien hawn ħafna money laundering. Allura inti meta għandek kollox cashless bla flus, huwa aktar diffiċli biex inti ikun hemm il-ħasil tal-flus. Avolja l-flus għandhom bżonn il-ħasil mid-dera, ma għax qed jgħidu li l-flus huma maħmuġa, allura huma maħmuġa aħsilhom. Alleluja. Mela iktar ma jiena u inti nqarbu iktar qed naraw l-iskrittura sseħħ qudiemna. Halleluja. Imma Alla ma ħallenix waħedna. Alla ma abbandonanix. Aħna li ngħixu bil-fidi, aħna ngħixu dejjem bit-tama. Isma'u nies saħwa. L-iskrittura tgħidlek li dawk in-nies li ħajkunu hawnhekk ħajġu siġillati bil-marka tal-bestja. Però l-Bibja tgħidlek li l-poplu tal huwa markat u siġillat bil-Spiritu Santu. Hekk tgħid fil-ktieb tal-Apokalissi. Halleluja. Il-Bibja tgħidlek li aħna llum il-ġurnata fil-ktieb tal-Lut kapitlu 8, Lut kapitlu 9 tgħidlek li aħna diġà għandna il-kelma tal-Alla ipprintjata f'qalbna u f'moħħna. Halleluja. Thank you, Jesus. Gloria qed taraw kif l-għadu qed iħejji għal dawn iż-żminijiet li aħna tnejxu fihom. Per eżempju, kif ħajqimu daw kollha li ħajkunu fl-art? Meta fuq l-art ħajkun hawn ħafna minnhom għati. Ħajkun hawn minnhom li ħajkunu ta' reliġjoni differenti. Ħajkun hawn Musulmani, ħajkun hawn hekk suppost imsejja Kristjani. Kif ħajqimu lil kollha? Għax il-kelma qima wkoll tista' tfisser alleanza, li jkollok alleanza. Ħankellem lilkom Kristjani biss, da mhux għal kulħadd, għal Kristjani biss. Għal dawk li intom Kristjani u għandkom xi tip ta' alleanza lej partit u libu, inti diġà preparat. Jekk intom ma smajtux xi għadni kif smajt din il-ġimgħa news li jiddispeċini ngħid li l-membri parlamentari ta' Malta votaw kollha favur l-abort ġewwa l-EU. U hemm il-provi. Imma l-bniedem huwa blaħ. U jkompli ċab-ċab. U meta tiċċab-ċab lill-bniedem taf xi tagħmlu intu, you are giving allegiance, qed tagħmel worship. Għax il-Bibja tgħidlek worship only, ċab-ċab biss, għati tifħir biss lill-Alla. Halleluja. Per eżempju, smajna Joseph Stalin. Tafu li aħwa, din il-ħaġa li ma jkunux jistgħu jixtru, ma jistgħux jistgħu jbiegħu, ma jistgħux jiklu, ma jistgħux jagħmlu xejn. Dik kienet diġà teżisti. Infatti, Joseph Stalin għandek il-Hitler kien immarka 6 miljun lugdi. Immarkawhom fuq moħħhom u fuq idejhom u jew fuq il-bieshom. U qatel 6 miljun lugdi. Stalin, Joseph Stalin, Italjan, li kien ħaġa waħda ma' Hitler, qatel 20 miljun mill-poplu tiegħu biex iġib riforma fil-pajjiż tiegħu. Mao Zedong, dak mhux xi ikla Ċiniża, dan huwa kap Ċiniż, dittatur. Dan waħdu fil-ħajja tiegħu f'dawn l-aħħar snin qatel 60 miljun Ċiniż. Dittatur. Dak li ġej b'mod esaġerat tal-Antikrist tiġa rajnieh fid-dinja. Tiġettilkom dak kollu li ħajseħ tiġa saħ. Imma ħajġi intensifikat. Għalhekk importanti li inti tkun taf l-iskrittura, tkun taf il-kelma tal-Alla. Jekk inti tista' taqra fuq il-Spanish Inquisition, il-Crusaders, l-ISIS, Iran, in-Nord Korea, dawn huma kollha dittaturi li
li l-Antikrist ħajjim multiplikom għal 100 miljun darba. Il-korla li għandu lejn il-kreazzjoni tad-dinja, il-kreazzjoni tal-mulej. U inti ħad iġi inkoraġġut biex inti taċċetta din il-marka. Għaw min jaħseb li din il-marka hija din ir-rossa. Issa għaw min jgħid li għaw min jaħseb għax huma ċertu affarijiet għadhom spekulazzjonijiet, imma jiena l-insejlek hija tirriskja xruħek. Tgħid li max fija b'daqshekk, ma nistax inneħħiha mbagħad jekk hija nbiddel femti. Ismawni, huwa riċerkat li once li inti tuħu din il-marka, anke jekk naqta' idejja. Ġesu ma qax naqta' idejja biex nidħol fil-sema fil-sadda tismewit. Għax dik il-marka tfisser li inti għandek issa alleanza. Allura tintrabat miegħek ma' qalbek. Anzi wkoll hemm riċerka li tajt li once li tuħu l-marka anke d-DNA ta' demmek inbidel. Jiġifieri inti minn għalik li taqta' subajk barra, ma d-DNA ta' demmek għadu l-istess, ma l-inta dak immarkat. U l-iskrittura tgħidlek bl-aktar mod assolut min jieħu din il-marka żgur jiġi mitfuħ fil-bellija tan-nar li taqbad bil-kubrit bin-nar għal dejjem ta' dejjem ta' dejjem ta' dejjem ta' dejjem. Waqt li għadu żmien titlifx żmien. Is-sistema tal-Antikristi ġa qiegħda hawnhekk. Ħa naqralkom ftit passaġġi oħrajn u nagħlqu nitolbu. Apokalissi pereżempju kapitlu 15. Għal dawk li tixtiequ taqraw tistudjaw iktar fuq dan is-suġġett, aqraw dawn il-passaġġi. Apokalissi 13, 15 u 19. Aqraw Daniel kapitlu 7 u anke kapitlu 2. Ismaw xi jgħid kapitlu 15 vers 1. Imbagħad fis-sema, kulħadd jgħid fis-sema. Rajt sinjal ieħor kbir u tal-aġeb, ma ngħaddi mhux fuq l-art. 7 anġeli kellhom 7 kastigi dawk tal-aħħar li bihom kellhom tintemm il-korla talla. Issa, u rajt issa. Bħal baħar ta' ħġieġ fejn? Fis-sema. Imħallat bin-nar. U weqfin fuq il-baħar tal-ħġieġ rajt li dawk li kienu ħarġu rebbieħa fuq il-bima. Fuq il-ġbija tiegħu u fuq il-numru ta' isima. Jiġifieri grazzi Ġesu. Anka waqt it-tribolazzjonijiet ħajkun hemm iċ-ċans li ssalva. U ħajkun hemm bosta li jsalvaw li ħajjgħidu le mhux ħanatu l-alleanza tiegħi lilek. Minix ħanati l-alleanza tiegħi lill-Antikrist jew il-bima żgħira jew il-profeta. L-alleanza tiegħi issa immissjajt l-ewwel ħatfa imma mat-tieni waħda rid immur. Għat-tieni waħda. X'jiġifieri t-tieni mela hemm xi tieni rapture għax ovvjament jiġi Ġesu Kristu, dawk li nħatfu miegħu t-tieni l-ewwel darba jiġu miegħu u mbagħad jiġi Ġesu jirranja fuq din l-ar. Halleluja, ġifieri mbagħad m'hemmx ma tintilifx. Grazzi Ġesu. Imma ħankomplu. Apokalissi kapitlu 14, vers 9 through 11. U l-anġel ieħor it-tielet wieħed ġie warahom jgħid bleħen qawwi min jinxteħed iqim il-bima u l-ġbija tagħha u jieħu l-marka fuq ġbinu jew fuq idu u wkoll jixrob isimgħuha. U wkoll jixrob bil-kolla talla li hemm inferra safi fit-tazza tal-illa tiegħu u jinħaqar b'nar u kubrit quddiem l-anġli qaddisin u quddiem il-ħaruf. U d-daħħan ta' dbatija tagħhom jitlaq għal dejjem ta' dejjem ta' dejjem u ma jkun għalhom qatt mistrieħ la bil-lejl u lanqas binar. Dawk li jinxteħtu jqimu l-bima u ġbija tagħha u min jieħu l-marka ta' s-sema. Kif ħankun żgur paselina ma nieħux din il-marka? Number 1. Illum indem dur minn dnubietek x'inhu? Ara fil-Ġesu Kristu. Ejdlu iva mulej tiegħi walla tiegħi salvani. Ma rridx ngħaddi mit-tribolazzjoni, ma rridx nibqa' hawnhekk meta l-Antikrist ikun hawnhekk qed jirrenja. Salvani mulej. Jekk tiġix dis-sena, jekk tiġix 10 snin oħra,
jew nilħaq niġi nintaqa' miegħek mulej, ma rridx nagħti wisq tal-demonju fil-ħajja tiegħi. Għalhekk illum indur b'qalbi kollha lejn Kristu nindem minn dunubieti u nibda relazzjoni ħajja miegħek Ġesu. U l-mulej les li jilqak għandu. Il-mulej les li jsalvak. Dak jekk inti kont qed tgħix xi tip ta' stil ta' ħajja ta' dnub, moqżiża, imniġsa li Alla jabborri u li Alla jobod. Halleluja. Eżis. Dur lej Ġesu. Dur lej il-mulej. Dan huwa l-ħin, il-Bibja tgħidlek fl-ewwel Korintin, kapitlu 6. Meta tisma' l-leħen tiegħu, twibbis qalbek, dur lej Kristu. Għax aħna hemm ċans li nkunu dik il-ġenerazzjoni. Ħafna iktar mit-chances li kellhom qabel. Għax l-affarijiet li aħna llum qed naraw, il-qaddisin ta' qabelna ma rawhomx, imma aħna qed narawhom. Jekk inti Kristjan xandar il-Kristu, ejdilhom il-laħwa, mur xandrilhom il-mulej. Ħanitolbu flimkien. Lest li titlob miegħi, ħares lejja minn din il-kamera. Thank you Jesus. ħares lejja. Isma'wni aħwa. Il-Bibja tgħidlek li fil-Ktieb tal-Apokalipsi kapitlu 12 tgħidlek li l-kol kemm huma ħarġu rebbieħin fuq demonju permezz id-dem tal-ħaruf u l-istqarrija tal-fidi tagħhom. Hallelujah. Thank you Jesus. Mela eżis. Jiena u inti maħniex iddestinati għal korla talla. Jiena u inti destinati maħfra, ħnina, għall-imħabba. Jiena u inti nejxu bit-tama, mux minar tama. Halleluja. Grazzi Ġesu. Ejdi talba miegħi issa stess. Ejdi talba miegħi issa stess. Ejdi talba miegħi issa stess. U ejda minn qalbek. Iqaf fejn inti, il-mulej tisejjaħlek. Toħdix for granted, il-mulej hija tisejjaħlek. Il-mulej hija tisejjaħlek. Il-mulej hija tisejjaħlek. Il-mulej hija tisejjaħlek. Ejdi talba warajja. Missi qaddis. Grazzi tajbunek Ġesu Kristu. Grazzi li inti tissejjaħli. Grazzi li inti ħabbejtni. Ġesu, jiena nindem minn dunubieti. Undu lejk b'qalbi kollha. Ngħid le lid-dnub. Lejt le id-dnub tal-ħajja, dak li kien jaħkimni. Ngħid le lix-xitan. Ngħid le li kull vizzju ħażin. U minn qalbi naħfel il-miweġġani. Ġesu, ejja f'qalbi. Salvani mulej. U bil-grazzja tiegħek għatini s-saħħa li ngħix għalik. Abba missier, grazzi tal-li tħobbni. Grazzi ta' dan iċ-ċans divin li tatini. Illum ngħid iva lil Ġesu u bil-fidi ngħid le lid-demonju, le lill-Antikrist, le lill-reliġjon falsa, le lill-profetta fals. Sit wieħed ikolli f'ħajti u dak huwa Ġesu Kristu ta' Nażaret. Imlini bi-Spiritu Qaddis tiegħek mulej u mexxini fit-triq tal-verità. Għall-glorja tiegħek missier. Jekk inti għaddik it-talba għamel tliet affarijiet issa. Number 1, ejt il-xi ħadd li inti tajt ħajtek il-Ġesu. Ejt il-xi ħadd. ċempel jekk għandek xi ħbieb Kristjani li forsi xi darba xandrulek jgħidulhom tajt ħajt il-Ġesu llum ma' pastor fuq l-internet. Jew xi ħadd madwarek. Jew tista' dibat lili wkoll fuq il-Facebook, fuq l-internet, fuq il-YouTube, tista' dibat lili wkoll personali. It-tieni jibda qara l-Bibja. Kull jum aqra ftit il-Bibja bit-Testament ġdid. It-tielet kellem mal-mulej minn qalbek. Faħru u ringrazzjah. Itolbu dak kollu għandek bżonn. U r-raba ħaġa sib knisja fejn il-Bibja hija mxandra u l-Ispiritu Santu huwa moti libertà biex jopera. Il-Knisja mhix il-binja, il-Knisja hija l-poplu.
U għalhekk inħeġġuk biex inti tingħaqad magħna mal-poplu River of Love. Sew fil-komunità, fil-post tagħna, l-awans li aħna jinfetħu l-bibien bl-għajnuna tal-Alla, però wkoll aħna na poplu li għalkemm ma jintaqgħux ġobinja hemm laqda bejnietna, niltaqgħu fuq YouTube, niltaqgħu fuq Facebook, niltaqgħu fuq social media oħra. U inti tkompli tikber fil-Mulej. U jekk inti għandek mistoqsijiet, tibqax waħdek. Halleluja, ibatilna u aħna nirrisponduk. Ħanitlob għalikom aħwa jekk hawn ċaħat minnkom li intom qegħdin fid-dar tagħkom u għandkom bżonn fejqan. Forsi hemm xi ħadd li bħalissa qed jiġi attakkat bil-biża, li qed jiġi attakkat bil-ħolm fid-dar tiegħek. Ħolm ikraħ, għandek biża kbira x'qed ikollok ħafna ħolm ikraħ. Għanilek aħwa, il-Mulej wessina, imma l-Mulej qatt ma jaqtalek qalbek. Halleluja, għalhekk ħanitlob għalik issa stess, Missi Qadis. Int fejn inti, Missi Qadis, nieħu awtorità fuq kull ħolm ikraħ li qed joppressa u jiġib turment u terrur lil dik il-loħ, lil dak il-ħija f'isem Ġesu Kristu. Mulej Qadis, grazzi tal-fejqan tiegħek, Mulej, grazzi ta' migranja, tfejjaq migranja issa stess. Mulej xi ħadd li qed iħoss qisu rasu ħadem faqa. Fiq issa stess. Ġesu Kristu jfejqek issa stess. Għax Ġesu jħobbok huwa ħaj. Nitlob Mulej xi ħadd li wkoll għandu uġieħ f'sidru Mulej Qadis, fi spallej, il-Mulej jfejjaq spallej. Grazzi Ġesu. Grazzi Ġesu wkoll il-Mulej jfejjaq xi ħadd li għandu uġieħ fil-hip bone. Problemi fil-hip bones. Joints in Jesus name. F'isem Ġesu Kristu joints. Problemi fil-joints. Kun imfejjaq. Ġesu Kristu jfejqek. Halleluja. Hemm ħafna affarijiet oħrajn li nistgħu ngħidu, però naħseb dak kien biżżejjed għal-lejla biex aħna nitgħallmu u nafu li aħna xorta noħorġu rebbiħin jekk għandna l-Kristu. Insomma għajnek fuq Ġesu. U x-xitan ma jista' jaħkem qatt fuqek. Anzi, fil-verità jekk timxi ma' Kristu jitwerwer minnek. Halleluja. Ikun infaħħar Ġesu Kristu. Il-paċi magħkom narawkom. Anzi ħandoqqu diska flimkien laqgħa daħħar diska taqtaw xalissa ejja nkantaw nfaħru l-Mulej flimkien ma' Matthew. Emmanuel, your name is called Emmanuel. God with us, revealed in us. His name is called Emmanuel, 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 Emmanuel. His name is called Emmanuel, God with us, revealed in us. Grazie Gesù. Emmanuel, Gesù inti magħna Mulej ma tiddabbandona qatt, ma titlaqna qatt. Anke meta tlaqni aħna inti bqajt tiġi warajna. Tassew. Jisħoqlok kull glorja, tifħir u nur. U birek u miss bil-qawwa tal-Ispiritu tiegħek. Dawk kollha li jeseguna sew fuq YouTube u sew fuq Facebook. F'isem Ġesu Kristu. Amen. Hallelujah. God bless you. Ciao, ciao. Hallelujah.